F'messaġġ fuq l-Istazzjon Nazzjonali l-ħadd filgħaxija l-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar li beda l-proċess biex sal-ħadd 12 ta' Jannar il-Partit Laburista jaħtar mexxej ġdid. Joseph Muscat fakkar kif hu minn dejjem qal li Prim Ministru m'għandux jagħmel aktar minn 2 leġislaturi u issa wasal il-mument li jipprattika din il-parti ta' twemmin tiegħu. Il-kobor ta' pajjiżna ma jiġix definit mill-individwi. L-aħna huwa akbar mill-jiena. Għalhekk se nkun qed nikteb lill-President tal-Partit Laburista biex jibda proċess li bih jingħażel mexxej ġdid tal-Partit Laburista sa nhar il-Ħadd 12 ta' Jannar 2020. Dakinhar li jingħażel mexxej ġdid tal-Partit Laburista jien mbagħad nirreżenja minn mexxej u nagħti f'idejn il-persuna magħżula u fil-jiem ta' wara nirreżenja minn Prim Ministru. Fil-messaġġ tiegħu Dr. Muscat qal kif sentejn ilu wiegħed li ssir ġustizzja sħiħa fil-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Mill-ewwel mumenti kien assigurat li l-Pulizija jkollha r-riżorsi kollha bl-involviment sħiħ tal-Europol u servizzi internazzjonali oħra. Joseph Muscat żamm kelmtu għaliex mhux biss tresqu l-allegati eżekuturi ta' dan id-delitt iżda llum għandna wkoll persuna akkużata li allegatament kienet il-mandant ta' dan l-assassinju. Saħa illi dan seta' jseħħ biss għaliex kien hemm irrieda illi ssir ġustizzja għal dan id-delitt xokkanti. Is-sensazzjoni ta' dwejjaq u rabja ġenwina għal dan il-qtil huma fil-fatt ġustifikati. U ma naċċetta lil ħadd li jagħti sinjal li b'xi mod jiġġustifika bl-ebda mod dan il-qtil. Bl-istess mod, vjolenza u diżordni bl-iskuża ta' protesta mhumiex ġustifikati b'demokrazija. Fil-messaġġ tiegħu Dr. Muscat tkellem ukoll dwar kif l-aħħar 7 snin kienu snin sbieħ għal Malta. Dan kien perjodu li ra li l-pajjiżna jistejqer ekonomikament biex sar l-aqwa ekonomija fl-Ewropa. Hawnhekk fakkar kif dan il-gvern sab pajjiż b'aktar minn 7,000 persuna qiegħda u llum waħda mill-ikbar problemi li għandu pajjiżna hija li m'hawnx biżżejjed nies biex jimlew il-postijiet tax-xogħol li qed jinħolqu. Fuq kollox, Dr. Muscat qal li jinsab gburi bir-riformi li għamel Gvern Laburista fl-oqsma tal-ġustizzja soċjali u drittijiet ċivili fost l-oħrajn. Eluf kbar ta' nies li jitkellmu biss mal-familja tagħhom fuq il-mejda tal-ikel fuq il-post tax-xogħol li jafu li imxew il-qudiem għax pajjiżna mexa il-qudiem u mxejna l-qudiem flimkien. Dawn huma parti mill-maġġoranza kbira siekta li jiddefinixxu ix-xogħol li wettaqna u se jkompli jwettaq dan il-gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.